Maltin u għawċin għal-messagġ bil-kelma tal-mlej nħagġiġkom biex tisimaw sewa bil-reqqa tiftħu bidnejkom u qalbkom għal-kelma tal-mlej. Aqbad il-bibja tijak anka kinti tarani fuq il-Facebook u t-televizjoni jew YouTube, aqbad il-bibja fidejk. Xut minnkom ħanejd din il-ħagġa, jadaq xej tad-dak, ma mux tad-dak, ja serja. Illum il-ġurnata kullħad bil-smartphone. Jekk il-smartphone tijak mandux bibja fija, għadu downphone. Jamlu smartphone jekk għandek il-bibja, pijadu downphone. Amen. Xil-kelma talla tgħidlek hija l-bibja li tamlek smart. Amen. Kulħadd jaqbad il-bibja fidejk jgħid id-darba warajja. Din hija sqarja tal-fidi, kulħadd jgħidha warajja. Misi qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Illum jien niddikjara fuq ħajti bil-fidi f'isem Ġesu Kristu, jien għandi dak il-bibja tajt li jien għandi. Jien kapaċi għal dak il-bibja tajt li jien kapaċi. U jien dak il-bibja tajt li jien. Illum niddikjara li jien nirċivi l-kelma tal-mulej u għatt iktar ma rġan kun l-istess iktar. Fissem Ġesu Kristu, Spiritu Santu, għallimni, għatini revelazzjoni. Amen. Morru fi ktib ta' Luqa kapitlu 4. Luqa 4. Waħda mill-iktar skritturi li vera, hemm skritturi fil-ħajja tiegħek. Ma nafx hekk tiġrilkom ukoll li qisek ikun hemm kollezzjoni ta' skritturi f'ħajtek li qisek dejjem jitilgħulek. Ishom Alla jimmarkak b'ċertu skritturi. Ġieli ġralkom hekk? Tifhem qisu hemm setta skritturi li qisek Alla jħajlajthom għalik. Għalik. So, waħda minnhom hija Ġwanni 20 vers 21. Li meta Ġesu daħal fil-kamra tad-dixxipli minn nafaħ fuqhom l-Ispiritu Santu u qalhom dal-kliem bħalma l-missier bat lili hekk jiena nibgħat lilkom. Ħanejdilkom aħwa. Dik il-frażi waħida illum ħanitkellem il-verità bħas-soltu bimħabba. Imma jekk taħseb sew u dawk kollha li intom qed tisimgħu, televiżjoni, Facebook, YouTube, int minn int, jekk inti taħseb ftit, jekk taħseb biss fuq dik il-frażi biss. Bħalma l-missier bat lili, hekk jiena nibgħat lilkom, jekk taħseb ftit vera, ħafna hekk imsejħa Kristjani, abbażi fuq dik l-iskrittura biss huma diskwalifikati. Skwalifikati. Mux id-nejlek, zomma fil-kontest. Naf li il-bnidem il-Kristjani salva biss permezz tal-grazzja fi Kristu Ġesu. Dik biss. U aħna nemnu xemma l-Ġesu għalina xinti ma tisaqat tameli l-ek nifsek sew u d-dimalla bemilek bxej, zero. Jina win salvat biss bil-grazzja fi Kristu, biss. U aħna emminnija dik il-grazzja. U l-għajnija. Imma meta jiġi biex inti, meta inti tħares f'Malta għandna Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, Battisti, Pentekostali, Karizmatiċi, Neokatekumenali, ċaruktar, Seventh-day Adventist. Ħansemmihom imma b'kull rispettu mħabba lihom ma nqishomx Kristjani. Jehovah's Witnesses, Tixjeda Jehovah's, Mormons. Dawk jgħidu li kollha ovvjament jimxu mal-Bibja, suppost, għalkemm il-Mormons u Jehovah's Witnesses Jehovah nbidlu għall-Bibja. Il-Mormons għandhom il-ktib ta' Moroni u l-Bibja tagħhom ibdula wkoll. Allura, imma meta inti tħares li denominazzjonijiet Kristjani, ħanejdulhom dawk li huma iktar mainstream, jiġifieri jemmnu fil-dottrina Orthodox Christianity. Meta jgħidu Orthodox Christianity mhux bil-forsi jiġifieri għax huma l-Ortodossi, Orthodox jiġifieri the true teaching of the Bible. Li dawk li jemlu fit-Trinità, fid-Divinità ta' Kristu, li fil-ġenna u fil-infern, fil-ħajja ta' dejjem, Ġesu il-ħajja u l-verità u ħadd ma għaddi għand il-Messija mhux permessju. Dawk kollha li jemlu f'Ġesu Kristu li huwa l-offol ta' kollox, prattikament ku. Meta tħares mhux bajn kritika, imma bajn ta' titgħallem. Tibda tgħid ħafna Kristjani ma jidrux li ġew mibawta bħalma Ġesu ġie mibawt.
Għax Ġesu għamel frażi vera li jew tikkwalifikjak, jew tiskwalifikak. Jiena b'għadkom bħalma jien ġejt mibgħut. Allura meta inti tara ċertu Kristjani u ċertu denominazzjonijiet li ma jħadnux ċertu twemmin li Ġesu pridka, li Ġesu għex, li Ġesu manifesta, allora tibda u meta tara ir-riżultati ta' Ġesu x'kellu riżultati, u mbagħad x'riżultati għandhom bosta jew għandna bosta Kristjani ta' denominazzjoni differenti, frijaj differenti. Tibda tgħid imma daw mhux qed joperaw kif opera Ġesu, mhux qed jipritkaw kif jipritka Ġesu, mhux qed ikollhom ir-riżultat ta' x'kellu Ġesu, mhux qed ngħid li mhux salvati jew ma jħobbux il-Ġesu, ma m'għandhomx l-istess messaġġ u l-istess riżultat. Ġieli ħsibtu għadin intom? Ġieli rajtu għadin? Ġieli tarawhom daw? Do you question these things? Kemm intom kwieti, jaħwa ħi. Tiddi tazzi kafe nifqu nagħmlu break, naħdu kafe break? Taħsbuhom intom dawn l-affarijiet. Għaddefmu. Allura, meta tibda taħseb, tibda tagħmel daw il-mistoqsijiet, not to mhux li tattakka imma li tgħallem. Għaliex inti meta bniedem qed tgħallmu fl-istess ħin qed tiskomodah. Meta jien qed nagħlmek qed tiskomodak. Sewwa, issa jekk inti m'intix miftuħ biex titgħallem ħadd tiġi skomdu iktar. Għal minnu jixtieq jitgħallem ħajhu piġir dak li qed jisma' għax jgħid jiena irid nitgħallem u rrid nikber, ma nibqa' fejn jien. Sewwa, allura meta inti tisma' dak il-frażi, tax qal Ġesu kif bat il-missier li jekk jiena nibgħat lilkom, mela l-mistoqsija hija di. Kif bat il-missier lil Ġesu? Kif batu? U fl-esperjenza tiegħi ta' 30 sena Kristjaneżmu, hemm bosta Kristjani li jħobbu l-Ġesu, li nemmen li huma salvati, ma mhumiex qed imorru u laqas ġew mibgħuta bħalma ġimgħu bla Ġesu. Issa, hemm żewġ modi li Alla bat in-nies, nisimgħuni sew. Hemm dak li jgħidula il-mod ġenerali, ġifi kull minnu Kristjan, once li inti sir ta' Kristu, Alla batek. Batek ġifieri x-xandar tagħti xhieda, dik tfisser, tagħti xhieda tal-Vanġelu ta' x'għamel Ġesu miegħek. Dak minn dik il-punt di vista kulħadd mibgħut. Qed tifhmu dik? Jiġifieri Ġożaja, Elis, tfal, Fejt, dawk it-tfal kollha mibgħut. Hekk inti għandek testimonjanza ta' Kristu, inti mibgħut ix-xandara. Tmur xandara. Dik hija dik li jgħidula di il-kommissjoni ġenerali li diversu kull minnu ta' Kristu huwa dover li jiena nxandar il-Ġesu. Huwa dover. Issa, ċertu Kristjani jixandu dak biss li jafu, u dik ovvja, x'inti ma tistax ixandar dak li ma tafx. Imma jifqu hemm. Sewwa issa, għandek ukoll dawk li suppost meta ngħidu meta l-Knisja b'mod Ġesu għalkemm għandu ħafna mill-poplu tiegħu mifruġa madwar id-dinja u fi frijaj differenti u denominazzjoni differenti. Imma jiena nebben b'mod assolut l-unika diżin li Kristu għandu huwa diżin apostoliku. Issa, għaw ħafna diżinji u mbagħad Alla fil-jum tal-ġudizzju dawk id-diżinji ħajġu ġudikati. Ma jitilfux ruhom jekk għandhom minn Kristu, imma jekk mhux diżin apostoliku mela inti qiegħed fuori ordine. Qed tifhmu? Sewwa? Għot attent għax jekk inti taf x'inti tagħmel u tkompli tagħmel ma ħadd ġudikat doppju. Hawn nies li jagħmlu ħażin li ma jafux li qed jagħmlu l-ħażin, allura dak il-ġudizzju jkun differenti. Għax hemm prinċipju fil-Bibja fejn temmen jgħidlek li Alla ma jistax mhux ħajżommok kontabli dak li ma tafx, imma once li inti taf, Ġesu xi jgħidlek, ikun għar min jaf, mela la jkun għar, il-ġudizzju huwa differenti. La għal min jaf il-ġudizzju jkun jekk kbar, mela għal min ma jafx il-ġudizzju jkun inqas, differenti. Imma il-prinċipju għali hemm diżin apostoliku li jiena nemmen fih 1000% li inti tikber bħala eben u bint fid-dar tal-mulej taħt diżin covering spirituali apostoliku, tiġi mrobbi, mrawwem, molli, sewwa inti tiġi ovvjament tkun committed, tkun fidil, trid tmitt idejk u tikber fid-dar tal-missier u mbagħad jekk inti
meta tiġi tikkwalifika lilek innifsek skont il-fedeltà tiegħek skont kemm inti lejali, kemm inti committed u dal-affarijiet, inti s'issa tiġi wkoll mibgħut. Bħalma ġejt jien mibgħut, jiena ġejt mibgħut fejn jiena kont imħawwel fi knisja. U għadni parti minn dik il-knisja, mhux ġast laqt mibgħut. Għalhekk inħobb lejn ngħid there are many sent, but many went and few were sent. Minn dak il-għadd, many just went. Qed tifhmu? Minn dak il-għadd, ħafna ġas qabdu marru. Xuħu tagħmlu diżastru x'qasmu knisja u farku knisja mbagħad feħtuġu knisja oħra. Minn dak il-għadd, ħafna mhux qegħdin fordni. Imma mhux fuq dik il-għadd irid nitkellem minn lat il-Kommissjoni Ġenerali ta' kulħadd li aħna ġejna mibgħuta. U jiena u inti ġejna mibgħuta l-inqas wieħed anke dak li llum sar Kristjan ukoll dak ġie mibgħut. Tiftakru meta Ġesu ħares il-wieħed mix-xjaten u rrid isegwih qallu mulej ħa niġi miegħek qalu le. Qallu mur xandar. Ma niesek kollha u mur jgħidilhom x'għamel miegħek dak kien ġie mibgħut. Ġie mibgħut jagħti t-teċ ix-xhieda x'għamel miegħu Ġesu. Ma kienx jaf jid-dottrina, imma jaf x'għamel miegħu Ġesu. Qed tifhmu? Mela minn dak il-għadd kulħadd ġie mibgħut. Issa, jiena u inti bħala Kristjani li qed jiġu mrawma u qed nikbru u nimmaturaw fil-kelma tal-Alla u fil-mixja tagħna fil-mulej, ara kif ġie mibgħut Ġesu. Għax la jiena u inti nsiru nafu kif ġie mibgħut Ġesu, mela jiena u inti ġejna mibgħuta hekk. Amen? M'hemmx mod ieħor? Ejja rawa, Luqa 4. Luqa 4, vers 16. Grazzi Spiritu Qaddis. U ġie Nazaret, ħanej dal-punt, qabel ħalli ma ninsiex. Ħankellem lilkom eżis Maltin u għawċin intom li segwu dal-programm dan il-messaġġ regolari, ġimgħa wara ġimgħa. Daw kollha fl-isptarijiet, daw kollha fil-komunitajiet, knejjes, daw kollha fil-ħabs li intom issegwu dal-messaġġ. ħan ejja nitalmu fl-imkien għal min irid jitallem. Għal min irid jitallem ma nitalmu fl-imkien. Dak li inti ma tarax il-Ġesu jagħmel, tagħmlux int. Dak li inti ma tarax il-Ġesu jgħallem, talmux int. Għax imbagħad tibda tinnota għaliex hawn dottrini folots. Minn fejn ġabuhom. Għaliex hawn tagħlim ħażin. Għaliex hawn knejjes mejta. Għaliex hawn knejjes u denominazzjonijiet li jagħmlu ħafna kompra għaliex. Ħafna minnhom taf kif tista' tirrispondi. Faċli da m'hemm bżonn tkun taf dottrina ta' barra minn hawn. Tibda tgħid ara di Ġesu ma jagħmilix. Di Ġesu ma jgħallimix, mela daw għaliex qed jagħmlu hawn tjallmuha. Waħda minnhom, ħansi waħda żgħira, waħda żgħira. Aħna trabbina f'kultura nitolbu l-qaddisin. Ġesu xi darba mela dik? Ġesu għallima dik? Le. L-apostli għamlu għadik? Le. L-apostli għallmu għadik? Le. Mela taqgħu. Mal-ewwel taqgħu waħda m'hemm bżonn tkun taf ruxma ta' Bibja, kollok naqra common sense u qalb willing titgħallem. Full stop. Semmejtilkom waħda, ma bħala dik hemm turrun. U tibda tara di dottrina Ġesu ma tkellimx fuqha, di dottrina ma m'għamilx Ġesu. Ara di l-apostli m'għamluwix, di ara di Ġesu, l-apostli qatt m'għallmuha jew pritkawa? Kif qed nagħmlu aħna? U tibda tara d-dottrini folots ta' kull denominazzjoni, jibdew jaqa'. Minn fejn ġew? Imma tkun willing li tisma' u meta tisma' tkun li biżżejjed li jiena isma'. U nuk li noqgħod nargumenta ma' da ta' fuq it-television da li riqgħu u gustos. Mhux u nuk li toqgħod targumenta miegħi. Issa jew trida l-verità jew ma tidix, inti fidejk qalbi. Però kontabbli. Kontabbli. Full stop. Sawa? ħatmu ħajobodok, insomma, min jobodok għalik jagħmel għar, mhux għalik. Sawa dak affarijiet jew kulħadd. Imma jiena bħala Gordon John Manġe, kont minn dejjem u għadni sal-lum, inħobb il-verità, intom għaw xi ħadd tħobb il-verità. Imma la tħobb il-verità titħobbot il-gideb ukoll. Għax il-gideb u l-verità ma jistgħux jimxu hand in hand. Ma tistax tgħid jiena nħobbu l-Ġesu, ma diħ nkompli nagħmel għax hekk imdorri. Żena ftit hija.
Le, ma tistax tgħidlek qalbi għax inti dik mhux ġast tradizzjoni, dik il-ħaġa tikkontradixxi lil dak li inti tgħid li tħobb. Għalis għandek konflitt il-minħademmen. X'hekk inti qed tħaddan ċertu twemmin u tipprattika ċertu twemmin li inti taf li jmur kontra x'għallem Ġesu u x'għamel Ġesu u x'għallem l-Apostli u x'għallmu x'ħadam ħadd kompli żomma. Allura inti tkun ukoll kapaċi tkun tobot il-gideb. Jgħidu min jgħidu. Amen? Alleluja. Verset 16. U ġie Nazaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt. U qam biex jaqra. Tawh fidejh il-ktib ta' Eżajja, il-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. Din xi ħaġa interessanti, ma nafx għax ħsibtu fiha. Ġesu kien imrawwem fil-Bibja. Illum il-ġurnata wkoll tagħtihom il-chapter u l-vers u tgħidx kemm idhom jfittxuh, Ġesu qabad ifetħu kien jaf fejn l-iskrittura. Għaliex kien raġel, apparti li kien raġel Alla, bnidem Alla u beben Alla, imma kien jaf il-Bibja, kien imrawwem fil-Bibja u illum il-ġurnata ħafna mill-Kristjani ta' kull denominazzjoni ta' anke inkluż xi wħud minnkom li diġu River of Love, għażenin ma tiftħux il-Bibja. Ma tkun bniedem li tħobb il-kelma. Tkun bniedem li tħobb il-kelma tal-Alla. Amen. Halleluja. 17. Mela daw taħħu il-kelma, il-Bibja u fetħu. U isimgħu x'qara. L-Ispirtu tal-Mulej huwa fuqi. Għaxu konsagrani u batni nħabbar il-ħelsin lill-imjasrin. Nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Id-dawl mill-ġdid lill-lomja. U nrott il-ħelsin lil-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Tara kemm hija ċara dik? M'hemm bżonn teologu, tkun ġien teologu kbir biex tifhimha di. Għaliex minn hawnhekk stess qed naraw 4 affarijiet. Number 1. Ġesu, għax għadu kif qala, l-Ispirtu tal-Mulej konsagrani u batni. U batni għal xiex. Għal xiex. Mela, number 1. Ġesu ġie mibgħut b'missjoni speċifika. Mux kwalinkwa, mux ta' denominazzjoni tagħna, mux ta' reliġjon tagħna, b'missjoni mis-sema speċifika. Mela jiena u inti, l-istess missjoni li Ġesu ġie mibgħut biha jiena u inti. Batta di? Number 2. Ġesu ġie mibgħut b'messaġġ speċifiku. Mela la Ġesu ġie mibgħut b'messaġġ speċifiku, mux ġenerali, mux Alla jħobbok kif inti u tista' tkompli taffeċ, Alla jħobbok xorta waħda, sewwa u kolħat ħajsalva għax Alla waħmabba, dak mux il-messaġġ ta' Ġesu, dak huwa l-messaġġ tax-xitan. Użat. Sewwa, mela Ġesu ġie mibgħut b'messaġġ speċifiku. Mela jekk inti tgħid li inti Ġesu bagħtek, trid tiġi ix-xandarli, irrid narak ix-xandar, irrid nisimek ix-xandar l-istess messaġġ ta' Ġesu. Għax bħalma l-missier bagħat lilu u bagħat lili u lilek. Number 3. Ġesu ġie mibgħut poplu speċifiku. Għal-bidu kien mibgħut għall-Lut, però mbagħad mara n-nazzjonijiet kollha. Mela Ġesu ġie mibgħut għan-nazzjonijiet kollha, għad-dinja kollha. Ma hu ħadd fid-dinja li m'għandu bżonn il-Vanġelu. Ħadd. Jekk tmur quddiem il-Prim Ministru jkollok appuntamenti miegħu xandallu dal-Vanġelu. U toħodx for granted li semgħu, x'bis probabbli ma semgħux. Jekk tmur quddiem l-avukat, it-tabib, xandallu dal-Vanġelu u tgħid hija da raġel tajjeb qabli jaf, le ma jafx. Believe it or not, you will be shocked. Actually, I am shocked how many don't have a clue about this.
Jiena nixxokja ruħi kif bosta, inkluż bosta reliġjużi u anka devoti ta' statwi u patruni u whatever, daw il-messaġġ daqshekk basiku ma jafuhx. As simple as that. Bħalma Ġesu ġie mibgħut, hekk kull wieħed minnkom u minna li ngħid jien ta' Ġesu ġejna mibgħut. As simple as that ma fiex xi għarif ta' barra minn hawn. Mela jiena ġejna mibgħuta b'missjoni speċifika, mhux li rrid jien. B'messaġġ speċifiku, mhux il-messaġġ tal-Knisja Kattolika, mhux il-messaġġ tal-Knisja Amerikana, mhux il-messaġġ tal-Knisja Ortodossa, mhux il-messaġġ tal-Knisja Protestanta, il-messaġġ tas-sema. Ġifi meta tippritkaħ jiena nista' nsibu fil-Bibja. Meta nisimak tippritkaħ, inti tista' tgħidli kapitlu vers fil-kuntest ta' fam kif għamel Ġesu jew l-Apostli. Jekk ma nsibux inti tippritka dak li trid int. U mhux il-messaġġ iktar ta' Ġesu Kristu. Amen. U punt 4. U ġie mibgħut b'qawwa partikolari. Mela b'anointing, b'dilka spirituali, b'dilka tal-Spiritu Santu. Jiġifieri Ġesu ma ġiex waħdu, ma ġiex mibgħut waħdu, u ma ġiex imneżza minn qawwa tal-Alla. Alla libsu bil-qawwa tas-sema u dil-qawwa tas-sema biex tagħmel xogħol speċifiku. U x'inhi din il-qawwa tas-sema? Mela, rajnija. Ħanerġgħu naqrawha. L-Ispiritu tal-Mulej huwa fuqi għax hu konsagrani u bad ninħabbar, mela sena ftit, mela il-qawwa tal-Ispiritu Santu li hija available għal kull minu ta' Kristu, ġiet poġġija fuq ħajtek, fuqek, għal dan l-istaġun, għal dan l-iskop. X'inhu l-iskop? L-iskop tal-Ispiritu Santu fuq il-ħajja tal-Kristjan. Kemm minnkom ikkonsagrati bil-qawwa tal-Ispiritu Santu għal-idej? Qed issaqsi lil marek inti xi kkonsagrati jew? Jew lir-raġel qed isaq jiena rajt. Jekk inti Ġesu sidek u s-Salvatur tiegħek, inti tissejjaħ ikkonsagrat bl-Ispiritu Santu. Li tfisser kelma oħra li hija Kristjan. Dak ta' tfisser Kristjan. Kristjan ifisser wieħed ikkonsagrat bl-Ispiritu Santu. Dak ta' tfisser Kristjan. Xi tfisser Kristjan? Raġel mara ikkonsagrata midluka bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Jiġifieri n-natural jispiċċa mlibbes bis-sopranaturali. Għax ix-xogħol li ġejt mibgħut tagħmel mhuwiex ta' din l-art imma tas-sema. Huwa xogħol sopranaturali. Amen? U x-xogħol li ġejt tagħmel inti ġejt biex number 1 bad ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Xi tfisser lill-imjasrin? Bl-Ingliż tgħidlek preach liberty. Mela. Ħanadilkom eżattament. The good news to the poor. Mela l-bxara tajba lil-faqra. Bl-Ingliż f'poor tgħidlek. Mbagħad nitkellmu aktar fuqha xi ftaħt fuqha daqsxejn darba l-oħra. To proclaim, proklama il-ħelsin lil dawk li huma priġunieri. Li tingħata l-vista lil dawk li huma omja u li taħles li dawk li huma oppressati biex joħlishom tilliberahom u biex ixxandar is-sena tal-ġublew. Dik tfisser? Mela, xi tfisser issa l-ewwel vers? Għax bil-Malti u bil-Ingliż qegħdin poġġudi daqsxejn differenti. Bil-Ingliż nippreferija
Għax tgħid, He's anointed me to preach the gospel to the poor. Ismawni, jekk inti, din ħobb ngħidha jiena. Jekk inti marit, x'inhi l-bxara tajba għalik? What's the good news for you? Inti tfiq. That's the good news. Jekk inti broke, jekk inti fqir, x'inhi l-bxara tajba għalik? Lin ma tibqax fqir iktar. Jekk inti oppressat bid-demonju, x'inhi l-good news għalik? Li inti nħeles. U jekk inti mitluf, x'in inti? Li inti tiġi salvat. U jekk inti għandek ruxma ta' dejn u ma tistax tħallsu, x'inhi l-bxara tajba li? Li inti jaqtalek id-dejn. Dak huwa l-Vanġelu. Jina u inti kellna ħafna dejn. Dik hija l-bxara tal-grazzja tal-malajta. Jina u inti kellna ruxma ta' dejn, nixtieq nagħmel lezzjoni fuqha biss għax hemm ħafna x'tista' tagħmel fuqha dik. Fit-Testament il-Qadim kull 50 sena, 7 times 7, 49, kull 7 snin, imma 7 għal kemm tiġi 7, 7, 49, għal 7 darbiet tiġi 49. Issa kull 49 sena, id-dejn li inti kellek ma' xi ħadd jinħeles. Jekk inti kellek il-xaħat li ser hekk, jew jinnaf selfek jew tliftu, jiġi ritornat kollu lejk. Imbagħad nagħmilkom lezzjoni kollha fuq għadi biss. Għax hemm ħafna x'ngħidu. Imma tfisser li inti tiġi totalment liberat, meħlus. Pereżempju, jekk inti dħalt il-ħabs jinnaf fis-47 sena u għandek sentenza ta' 10 snin, wara sentej tiġi liberat. Għaliex mal-50 sena, kollox jerġa' jirritorna from point 1 to start over again. Hemm misteri kbar fuq għadita tal-fidi. Imma dak ta' Ġesu ġi. Ġesu ġi xandar il-bxara li inti tista' tibda mill-bidu mill-ġdid. U dak kollu li ġi misruq lilek jiġi restawrat kollu lura lejk. Alleluja. Bl-Ingliż, mela, infatti dik il-kelma il-messa il-Vanġelu l-fqajrin. By the way, dik il-kelma f'qajrin, hemm versi ieħor f'Mattew 5 jgħidlek imbirkin il-foqra fl-ispirtu, mhux il-foqra fil-but. Issa, jiena naf min li huma foqra fil-but għax huma foqra f'moħħu. Għaliex mhumiex wise, ma jaħħendeljawx il-finanzi tajjeb. Imma dik il-kelma foqra mhix qed titkellem la l-ispirtu u laqas ar-ruħ, qed titkellem letteralment tal-finanzi. Qed titkellem letteralment materjalment. Għal dawk li intom jidkolkom ħiel, ftakru kemm kien rik u anka sinjur il-kelma talla. Abram kien sinjur. Mose kien sinjur. Noah kien sinjur. Isaac kien sinjur. Jacob kien sinjur. Salamun kien multi sinjur. Jekk minn ser żball, l-ikbar l-iktar wieħed sinjur fid-dinja llum il-ġurnata x'ismu. X'ismu l-iktar wieħed mill-iktar sinjuri fid-dinja. X'ismu dak li għandu l-SpaceX. Elon Musk. Elon Musk huwa f'qirdeh. Dejx kellu Salamun. Ġifieri u Alla qallu ibni lit-tempju. Mhux ħadd. Ġifieri, il-kunċett ta' faqar fil-Kristjaneżmu mhux Ġesu ġabu u laqqas l-Apostla ġabuh. Ġabuh ir-reliġjon ta' Ruma. Dak għandi ħafna fuq niftaħ jekk irrid. Imma rridu nagħmlu kors ta' xahar u ma netilqux minn hawn. Il-faqar qatt ma kienet irridet Alla. Ftakar Alla tom il-leden kollu. Fejn tiġi il-povertà hemm. U għal dawk li jaħsbu li tkun fqir finanzjarment hija barka, lejla tista' ssir l-iktar persuna mbirka f'Malta. Tista' tħalli kollox warajk ta' taħt lili.
U jekk taħseb li tejn il-fuqra li l-fuqra imberkin imsieke, mela uqgħod attent tgħinhom x'iktar għax inkella mhux qed tagħmilhom ġustizzja jekk inti temmen li jkunu fqar huma barka, għax inkella qed tneħħilhom il-barka. Taf kemm hemm affarijiet. Għandna l-eternità nitalmuhom. Imma da kollu qed ngħidulkom l-Vanġelu, ara biex intom tridu tifhmu. Please daħluha f'moħħkom di, moħħkom. Number one, Ġesu bata għalina fi 3 postijiet. Fil-spirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. U biex l-inna jifdina fil-spirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. Issa jekk inti tkun taf skont Galatin kapitlu 3 vers 13, Ġesu jgħidilna, il-Bibja tgħidilna li Ġesu sar saħta għalina. Konta tafu? Mhux ħata biss is-saħta, mhux ħallas għas-saħta, dak veru tnejlu ma sew ħallas għas-saħta u sew ħass saħta, imma Ġesu sar is-saħta. Biex aħna fih nirċievu il-barka ta' Abraham. Il-barka ta' Abraham mhux biss spiritwalità, jekk inti titbur tara x'barka kellu Abraham, kienet mucho dinero. Letteralment il-Bibja tgħidlek Alla mliħ bid-depp u bil-fidda. Ġenesi 12 vers 1-2. Imma meta inti tara li Ġesu, xi tfisser li Ġesu ħalli sar saħta lina? Tkun taf x'inhi s-saħta. Tam kontu tafu x'inhi s-saħta. Jekk intom tmorru fi ktieb Deuteronomju, is-saħta kienet fi 3 areas. Li inti tkun marit, li inti tkun broke u li inti tinqata minn malla, minn mal-wirt malla. Kontu tafu di? 3 areas. Inti tiġi misħut fl-ispirtu, tinqata, nsik, Alla jaqtak minn mal-wirt tal-poplu tiegħu. Tu, inti kol il-mart huwa saħta. Il-mart li hemm miktub fi ktieb Deuteronomju 28 u l-Bibja tgħidha kull mart kollu dak kollu li mhux miktub fil-Bibja, Ġesu kollu ħadu. Dik parti mis-saħta. U l-povertà. 3 areas. Ġesu ħallas għalihom it-3. Biex inti tkun l-erja, tkun imbierek u tkun fl-abbondanza fit-3 l-huma. Imma titkam number 1 timxi bil-fidi fit-3 l-huma, fit-3 areas. Trittemmen il-Vanġelu, dan huwa l-Vanġelu, da l-Vanġelu Ġesu ġi xandar u l-Vanġelu Ġesu li bat lil kull wieħed mill-poplu tiegħu xandru. Daw ta. Meta inti taqra daw il-5 punti, l-ispirtu tal-lawa fuq hija xi huwa konsagrani biex għaliex. Nerġa' naqrawhom. Di ovvjament mbagħad inkompluh tal-istudju ta' da, għax hemm ħafna xi ngħidu. Nerġgħu naqrawha flimkien, ha. L-ispirtu tal-mulej huwa fuq għax ikkonsagrani bagħad ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. 1. Inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. 2. Id-dawl mill-ġdid lill-omja. 3. Inrott il-ħelsien lill-maħqurin. 4. U nxandar il-sena tal-ġublew, tal-grazzja, tal-mulej. 5. Brothers and sisters. 5, il-numru 5 fil-Bibja ifisser grazzja. Jiġifieri inti sibt grazzja quddiem Alla f'daw il-5 areas. F'kull area f'ħajtek. Alla tagħna grazzja. Bħala Kristjan, ċittadin tas-Saltna, taqdi l-iktar sultan rik fl-istorja tal-umanità u tas-sema, inti għandek id-dritt tikklejmja bil-fidi dak kollu l-sultan ġablek. Għax inti ċittadin ta' Saltna rikka fl-ispirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. U fil-materjal. Imma l-ġisem u l-materjal huma parti mill-istess ħaġa. Qed tifhmuha? Dan huwa l-Vanġelu li Ġesu ġi xandar u bat lili u lilek inxandru. Amen?
Are you okay? You enjoying this? Għatuħu piċir? Tisma? Il-ħajja u l-Ministeru ta' Ġesu kontinuament jimmanifesta daw l-5 punti. Jfejja jiftħilhom għajnihom letteralment, u jiftħilhom spiritualment għajnihom. Hawnhekk dawk kollha li vera raw, jaraw ġifieri xarfu l-Ġesu u għamluh is-sit tagħhom u s-Salvatur tagħhom marfuh. Għajnihom spiritualment infetħu. Però mbagħad għajnihom vera fiżikament infetħu. Nies omja li raw. U bħalma Ġesu għamel ma' waħda, jista' jagħmel ma' l-oħra. Amen? Amen? Dan huwa parti mill-Vanġeli li Ġesu jxandar. U inti isma' ħanilek. Xi kultant jiena u inti irridu mmorru quddiem il-mulej, mhux b'arroganza, ma bħala missierek. Bħala sidek. Bħala xut tal-patt li inti għandek bejnek u bej Alla fi Kristu. U tgħidlu mulej inti dan wettuli. Mulej inti dan wettni. U dan jien ħan irċievi bil-fejbi. Issa, jekk inti għadek minn tixet tara xi parti minn il-Vanġelu timmanifesta f'ħajtek, bil-forsi tistaqsi lill-Alla mulej xed jibblokjani milli jiena nara da. Iżda saħwa, fl-erja tal-finanzi għaw Kristjani li lill-Alla jiddiżonarawh. Fid-deċma, fl-offerti, il-kelma Maltija hija għammiela. Kif tista' tqum għammil Alla li ta' kollox? Ħaġa oħra, is-sibt li għadda, meta tkellimt semmejt xi affarijiet u mbagħad il-ħadd irġajt ippritkajt fuq dal-messaġġ. Kelli kelma mill-mulej għal xi Kristjani, u forsi għalikom ukoll illum qegħdin hawnhekk għandkom bżonn tisimgħuha. Għaw Kristjani, għaw mhux biss Kristjani, ma dal-messaġġ għal Kristjani. Li mhumiex managers tajjeb tal-finanzi tal-la. Iżmawni ħwa. Infakkarkom dak kollu li inti għandek, kull ma inti biss steward tiegħu ta' mhux owner. Taqbad xi ħaġa? Jiena u inti maħniex owners ta' aħna stewards biss. Allura jekk kellha lilek birkek, għaliex m'intix tuża il-finanzi sew? Mhux qed jgħidlek ma jkollokx karozza u dar. Da bħal mettilkom il-ġimgħa l-oħra ngħidilkom illum għalilkom qed tisimgħu llum. Dak kien hemm wieħed multimiljonarju wieħed u għamlu l-intervista. U meta ndaħlu għamlu l-intervista u jaraw kif jgħix hekk. Fil-godarba sabulu par zarbun wieħed. Għallu kif inti sinju daqshekk par zarbun wieħed. Jiena diġà qlebtilu bil-bosta ġifieri. Sewa? Allom jiena mhux par saqajn waħed għand waħed. Isma'. Għaw nies fid-dinja tgħid li għandhom hobby. Nifhem li jista' jkollok hobby, misman jekk il-hobby tiegħek jiswa l-miljuni u inti li s-saltna tal-attività hija ċiċri m'intix tkun steward tajjeb quddiem Alla, m'intix qed tonora Alla. Sewwa għax inti anke għajnhom l għandek żewġ karozzi. Waħda ta' matul il-ġimgħa x-xogħol u l-oħra tal-weekend. Sewwa nifhimha, all right. Forsi waħda trida għall-familja u l-oħra x-xogħol, all right. Immismu jekk inti għandek garaxx jew xi żewġ garaxxijiet karozzi u inti taf li ħafna minnhom laqqas biss tissewqhom laqqas għandek ħin għalihom. Dak mhux steward, mhux management tajjeb tal-finanzi li Alla ta'. Jekk inti da bħal meta nies hawn nies il-ġimgħa għalt li oħti, oħt waħda fil-mulej. Għalt li pastor għalt li dik il-kelma lija kienet, għalt li għaxina addict ta' shopping. Anka jekk ma nilbisiex xorta rrid nil-xija. Għalt li jina addict irrid immur u rrid nixtri, għalt li daċ kam għandi ħwejja ġaġadhom bit-tikketta fil-għadma l-bistom. Basta xajtom. Aħwa, minx ħanajdilkom kam għaw minnkom hekk, għax nemmen li għaw minnkom hekk. Morru tixtru libsa, jew tixtru xi ħaġa u tħallu hemmhekk basta xajta. U għabli bħala għandkom tiġa turrun. Issa Alla ma jimportax li inti kollok
ħwejjeġ u anka ħwejjeġ differenti għal okkażjoni differenti. Imma mhuwiex stewardship tajjeb li inti m'intix qed timmaneġġja il-finanzi tal-mulej fi ħajtek tajjeb. Meta inti tista' b'dak il-flus tgħin aħwa fil-mulej u inti tista' tkun iktar ta' sors ta' għajnuna għall-Vanġelu meta hawn tant ħafna bżonn. Tifhmu, allura inti tkun qed tiddiżonara Alla u Alla ma jistax ibirkek kif jixtieq għax jiena u inti rridu nkunu wise stewards. Amen. Alleluja. Grazzi mulej. Meta aħna nħarsu lej Ġesu madwar il-Vanġelu, mela Ġesu fetaħ il-lomja għajnihom vera, fetaħ għajnihom il-widnej ta' torax vera, spiritualment u anka fizikament. Ħeles in-nies mill-oppressjoni tax-xitan, letteralment. Ħallas ir-releasjom u ħallisom minn taħt il-madma tal-kundanna tad-dub. Letteralment. Eżiż aħwa. Welcome to River of Love. Dan huwa l-Vanġelu jiġi pritkat u mxandar u manifestat f'din il-Knisja mwaqfa minn Kristu u għal-glorja tal-Alla. Nies jiviju, nies jinħelsu, nies jitbirku. Dan huwa l-Vanġelu jiġi mxandar minn fuq dan il-pulptu. Amen. Alleluja, grazzi Ġesu, nagħtu glorja lill-Alla. Amen. Thank you, Lord. Mela, ħanajdilkom fuq dil-biċċa xogħol, per eżempju, ħanaqbad dal-punt, għax m'għandniex ħafna ħin, naqbad dal-punt biss. Per eżempju, waħda minnhom hija li hu ġi jannunċja l-mulej ixandar il-maħfra tad-dubiet. Infatti Ġesu x'qal? Batom fl-Luqa kapitlu 24 minn vers 44 sa xi 48 ħaġek jew madwar. Morru x'għandu l-Vanġel ta' xiex? Tal-maħfra tad-dubiet. Meta bniedem inti taħfillu, meta inti tirċiv il-maħfra, inti tiġi maħlul mid-dejn. Meta inti tgħid jiena naħfillek, jiġifieri inti xi ħadd kellu d-dejn miegħek u inti ħfirtulu. Meta Ġesu ħafrilna d-nubietna, jiena u inti nħlisna minn ruxma ta' dejn li ma stajna qatt inħallsu. Issa meta inti taħfir il-ħadd ieħor, inti taħles persuna wkoll. U l-ewwel persuna ma teħles hija lilek innifsek. U fl-esperjenza tiegħi, bosta Kristjani għadhom minwaħħlin, ibblukkjati, ma jistgħux javvanzaw, ma jistgħux jimpruvjaw, ma jistgħux kif jgħidu l-Malti jieħdu r-ruħ kif suppost, għax għadhom minwaħħlin. Ħafna fl-esperjenza tiegħi jgħidu jiena ħfirt, imma mhux vera ħafru. Jgħidu jiena ħfirt. Meta taħseb fuq dik il-persuna li inti tgħid li ħfirt, kif tħossok? Xi ħadd saqsini, allura jiena x'issa ħfirt, allura issa nerġa' noħroġ magħhom bil-fors, mhux bil-fors. Number one, meta taħfer l-ewwel favur li tagħmel huwa lilek innifsek. Biex inti persuna taħfillu u terġa' toħroġ miegħu jew magħhom jew taħdmu flimkien. Irid ikun hemm rikonċiljazzjoni mhux biss maħfra issa. Ħafna number one, ħafna diġà jaħlu mill-maħfra u bosta b'numru kbir jaħlu mar-rikonċiljazzjoni. Ma jaslu sa rikonċiljazzjoni. Għax rikonċiljazzjoni ejja sen, kom. Għax dan huwa messaġġ forsi għal xi wħud basic imma importanti. Mela jiena u dal-ġuvni kellna xi ngħidu sewwa. U jiena biex ma nibqax nwaħħal ma niġix ibblukkjat qudiem Alla, naħfillu. Naħfillu tfisser moħħkom hawn. Jiena mela meta inti ma tkunx jiena qed inżommu da. Qed inġorru immaġinaw fl-ispirtu, fir-rem spiritwali. Qed inġorri l-ġad kontinwament miegħi, meta mhux qed naħfe. Sewwa? U jiena nħoss nimtaqqal. Mhux ovvja jekk għandek weight extra, għandek tabija extra. Tiġġobha. Mela qed niġri, ma jistax niġri l-ispid għax għandi twaħħalni da. Qed tifhem? Mela simgħuni moħħhom. Mela jiena ħfirtlu. Jien irrelejsjajtu. Mela min inħeles? Jien inħelest. Rikonċiljazzjoni hija differenti, hija importanti u ħafna Kristjani għandhom bżonn jagħmluha di.
Rikonċiljazzjoni hija da jiġi jgħid li isma' bro. Jew da tifel tiegħek, ovvjament mhux ħajd li bro. Jekk jgħid li bro ikun problemi. Għalija. Imma jekk jgħid li isma' ta' parsi mhux raġel whatever. Jiġi li isma' Gordon, skużani aħfilli vera kont żbaljat, jitolbok aħfilli. Issa ma sarix biss maħfra biss maħfra tiddependi minnek. Rikonċiljazzjoni tiddependi minn naħa l-oħra wkoll. Sewwa, mela da issa mhux jgħidli biss sorry, għax anke jekk ma jgħidli sorry wkoll naħfillu. Ftakar għax nirrid nirrisja lil nifsi. Imma mhux issa biss ġast sorry, issa jrid jgħidli biex nirrikonċiljaw, jrid jgħidli isma' jiena kont żbaljata, aħfilli. Skużani, biss il-lajn. U nistgħu nerġgħu nimxu flimkien issa. Issa m'għadux toqgħol, issa dak li għamilna flimkien. U għalhekk ħafna Kristjani sfortunatament ir-relazzjoni titkisru. Le ħfirtlu, le ma mhux, oraj tajjeb, importanti li taħfer. Dak huwa l-ewwel post. Imma Ġesu tagħna hemm ukoll il-Ministeru tal-Rikonċiljazzjoni u ħafna Kristjani ma jinsux għalih dik. Qed tifhmuha. Jekk inti għandek mara raġel, jekk qalbi tielek, aħfillu. Imma tistgħu tgħixu flimkien? Le, jekk ir-raġel jew il-mara li qalbet il-raġel jew il-mara, ma tiġix tgħid isma' I'm sorry, jiena żbaljajt, jitolbok aħfilli, kont fl-iżbal, issa nibdew naħdmu biex din relazzjoni ġa tiġi restawrata. Ir-rekonċiljazzjoni ma tistax isir minn naħa waħda. Ir-rekonċiljazzjoni trid issir minn żewġ naħat. Maħfra dejjem minn naħa waħda. Issa Ġesu ġie biex jeħles il-imjasrin. Għaw bosta Kristjani għadhom imjasrin. Thank you, son. Issa, ħanejd dal-klim minn ftit affarijiet li nagħmel osservazzjoni. Speċjalment imħabba dal-Vangelu tas-sema li Ġesu tagħna biex inxandru. Meta jiena u inti ma naħfrux. Number one, inkunu qed nagħtu aċċess lid-demonju dritt biex joppressak. Għalhekk aħfer immedjatament. Ma nħossix master. Mela Ġesu qallek ara, jekk tħossa aħfirlu. Fil-Kristjaneżmu ma jsir xejn bil-ħass, ħlief is-salad. Nsiet. Fil-Kristjaneżmu tagħmel kollox b'obbedjenza bil-fidi. Sewwa, imma biex jien inkun żgur li jiena vera ħfirt minn tiegħi, ħalli x-xitan ma jsibx xtajt l-Iskrittura. Biex x-xitan ma jsibx opportunità biex li oppressani u rrid noqgħod kull darba mmur deliverance service. Tifhmu? Deliverance service, ħafna Kristjani għandhom bżonn deliverance. Anka pastors għandhom rax ma ta' deliverance għandhom bżonn. U bosta qasizin, u saċerdoti u ministri tal-Vangelu, teħġ kama minnhom għandhom bżonn deliverance. Meta inti toqgħod tattakka l-ħuk u l-loħtok u minn għalih li ma jafx u jaf, ma tantx qed sequ dem malej, anke kum ma jkunx jaf minn tissew waħseb wara tkun jaf. Taħseb li Alla ħajbirkek? Allora dawn huma kollha ngħidulhom bl-Ingliż aħna point of access, where the enemy will find a legal right to oppress you. U jmardek. Nunzio li għadna kif ħriġna testimonianza tiegħu minn ġewwa l-Pulja, kien Kristjan jimxi mal-mulej u għamel żmien dibijat marlura fid-dinja u spiċċantela bruxma ta' demoni. Ġil-meeting li kellna fejn aħna ftaħna knisja issa ġewwa il-Pulja u beda jinħeles. Grazzi mulej ħaseb fina u minn flok ir-remetta fuq il-palk ir-remetta fit-toilet ma remet. Imma għalli watul il-lejl għal dal-klim, għax għalija dik baqgħet miegħi f'dak l-għal. Għal il-klim li jiena kont ngħid negattiv fuq in-nifsi. Għal id-demonju kollha ġabu għom li kollha lura bdew jgħidu għom li id-demonju jgħidu għom dak il-klim l-istess li qal fuċċu. Tifhem? U nħeles.
Sawa? Kemm hawn Kristjani li għadhom maqbudin l-iskrittura tgħidlek fil-ktieb tal-Proverbi. Jekk min ser żball fil-ktieb tal-Proverbi għandek 13 żgur, għandek 18 żgur vers 20 u għandek min ser żball ukoll kapitlu 6 fejn tgħidlek il-sienek jista' jkun ta' żbalik innifsek. U Ġesu ġi biex jeħilsek, imma topera kontra dak li Ġesu jrid għalik. Kemm hawn il-Kristjani morda minħabba x'qalu bil-sinhom jew x'qal ħadd ieħor fuqek u int aċċettajta. Int bilt magħha. Ara ħanejlek, jekk jiena ngħidlek int, pereżempju, jekk jiena ngħid xi ħadd. Int mhux ħajrnexxielek, għax inti qatt ma tagħmel xejn ħażin tajjeb. Kemm hawn semgħu tfal, kemm qalu nies, għax inti minti tajba xejn, kemm qalu dik il-persuna li semgħata li jiena min tajba xejn, il-mument li inti emminta u aċċettajta, dik saret tiegħek issa. Mela issa inti tinħeles minnha. Tinħeles minn dik il-gidba li inti lek taċċetta li inti minti tajba xejn. Għax inti ħassejtek dawn u nifmek bħala oman nifmek. Għax il-mam id-dadi jew il-raġel jew il-mara jew il-ħabib għalli lina minna tajjeb xi għal xejn. Jew kella għax il-ħabib tiegħi għalli inti qatt ma ħassib il-ħadd iħobbok u jiena dik qabilt magħha. U jiena nispiċċa bilt amminta u jiena qatt ma ħansib il-ħadd iħobbni. Passer jiena disprata għax jiena single. U għax jiena qatt ma ħansib għax inti tirrepeti saħta fuq innifsek. U Ġesu ġi biex jilleħilsek minn dak. Ġesu ġi biex jilliberak minn dak. U inti qatt m'għandek taqbel ma xejn ladu fuqek. Jgħidu min jgħidu. Jekk kliem ma jkunx kliem ta' ħajja qed iġiblek il-mewt, taqbilx miegħu. Meta xi jgħidlek int misħut, jew għax inti ħadd tmut gżajr, jew għax inti ħadd imbrat bħal nantik, fissem Ġesu Kristu ma naċċettajiex dik. Ħafna Maltin tanta u ignoranza grassa f'dal pajjiż li ħlif saħtit ma jiddikjarawhomx. Umbat jina u inti, jekk ma nkunux nafu, tgħid vera ħajġri li jekk. Umbat nagħmel ġimgħa newden fuqha pereżempju, taf li fatt li qed tewden u qed tinkwita fuqha għax inti emminta. Minflok qomt u qed fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Nikkanċella kull kelma li inti tqud fuqi u xejn minnhom u l-ebda waħdhom u ħasseħ fuq ħajti. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Għad niftakar fiħat ħabib, għad nitkellem fuq il-Vangelo ta' Ġesu Kristu li ġi jaħles l-imjastrin, li għabbosta kristjani stessa dom imjastrin. Sawa? Għad nitkellem xi senta ilu, għanna brother għaw fil-knisja, kien qed imut l-isptar. Illum għadu ħaj u miż-żewweġ wara li ħareġ mill. Thank you Jesus, il-mara tagħtu l-ħajja. Lemma qabel vera, għalli pastor, għalli kien l-isptar. Għalli ma jistgħu jagħmlu li xejn, ma jistgħu jagħmlu li xejn tobba għal u d-demonju ġi u beda jfessfis li jiena ħammut. Sal-berdej tiegħek kien ħatmut, kien għad baqalu qisu xi ġimgħa oħra. Għetlu brother, għetlu fisem Ġesu Kristu, inti mhux ħatmut. Għetlu dik hija gidba mexxdan int ħatibqa' ħaj. Għetlu tħabber rasek xejn minti ħatmut u ħatfiq. Illum il-ġurnata wara sentej għadu ħaj u nfejjeq. U ħarġ mill-isptar u żewweġ. Qed tifhem u kien għandna għaddu d-dawla hawnhekk, l-elektriċi. Qed ngħidilkom dak biex kemm huwa importanti, qed ngħidilkom dan unzju tal-Italja ġie meħlus minn ruxmata minn demonji. Daw id-demonji u qal li daħlu minn ruxmata kliem li jew stess qal, speċjalment f'dan il-każ hu stess qal. Imma min li huwa oppressat minn ħabbar ruxmata kliem li ġew misqarra fuqek inti mintom u qatt timmedithom. L-iskrittura tgħidlek qabad il-kelma tal-Alla u mmedita. Inti minflok immeditajt il-kelma tal-Alla immeditajt id-demonju. Għalhekk għandek bżonn tiġi meħlus għax inti qed f'jasar. Issa jekk inti ħana amalgama u daw it-tnejn flimkien u nagħlqu. Jekk inti ma taħfirx, ma tistax tinħeles. Jekk inti minn qalbek il-min weġġek sewwa mhux titolbu jew titlob għatik ir-raġun, għax qabel qatt ma ħajtuk ir-raġun. Imma inti minn qal għax inti tħobb l-Alla u tħobb ilek innifsek l-ewwel, tittaħfilhom. Għax inti ma trid ikollok l-ebda dejn.
Meta, ħanilkom xi ġri. Ħanilkom xi tfisser qudiem Alla meta ma naħfirx. Meta jiena ma naħfirx lill-oħti li dejjem bed kontra tiegħi, jien taf x'qed ngħid? Id-dnub tagħha nħallsu jien. Issa tifhem għaliex tmur l-infern jekk ma taħfirx. Wertet li jiena immur l-infern għall-eternità ta' turment għax il-balalu ma naħfir il-dik jew l-oħra. No way. Naħfirlek. Issa, jekk inti trid tkollok relazzjoni tajba miegħek, tkun hemm rikonċiljazzjoni. Sewwa? Tkun hemm rikonċiljazzjoni, ma jekk mhux kien hemm rikonċiljazzjoni, jiena xorta ħanejx fil-paċi, xorta ħan nirrispettak, ħanħobbok, imma jekk inti trid l-affarijiet ikunu sew, kif kienu jew aħjar, tkun hemm rikonċiljazzjoni. U Ġesu jixtieq li jkun hemm rikonċiljazzjoni, speċjalment bejn l-aħwa fi Kristu. And that takes humble pie. Humble pie. Mela lejla jekk dan il-massaġġ li Ġesu ġie mxandar. Dik il-mara tiftakru dik il-mara li kien ħdej il-bir. I love it kif għamluha ta' The Chosen. Li kienet miż-żewġ arba' darbiet aħna ngħidu xorru każa. Inti mitaf kif kisruha dil-mara bil-sina u min-nies, speċjalment ġo kuntest ta' kultura dominanti minn l-irġiel in-nisa ma jiswa assolutament xejn. U jekk ma kienx anke sajjar tajjeb kienu jkeċċuha l-barra u jgħajruha il-klim kollu taħt is-saħta. Miskira. Eżemawni aħwa. Illum fil-Bibja tindika bl-aktar mod ċar, m'hemm bżonn tmur tissaħħara għand il-medium jew l-extra large biex tieħu saħta. Sista tmur id-dar u l-klim stess li inti tiddikjara fuqek kuljum tisħet lilek innifsek. Mur aqra Ġakbuk kapitlu 3, mur aqra Proverbi 13, Proverbi 18, mur aqra hemm turru skritturi fuq. Infatti tant importanti toqgħod attent tgħid li l-iskrittura tgħidlek li permezz ta' xtajt tiġġustifikak. Jew permezz ta' xtajt tikkundannak. Mattew 12 minn vers 23. 32 il-qudiem. Qed ngħidilkom għaliex Ġesu ġie biex jeħles il-mjasrin. U nintaqa' ma' bosta Kristjani li huma mjasrin. Hemm Kristjani li ma jiġux il-Knisja ma baqgħux jattendu l-River of Love, mhux għax hemm il-forsa għax qed imorru x'imkien ieħor, imma x'huma mjasrin. Ħadu għalihom, ġew offenduti, mhumiex kapaċi jgħidu sorry, mhumiex kapaċi jirrekonċiljaw għax hemm il-gburija. Din hu ieħor, dak messaġġ ieħor issa nibdew, ħanibda minn issa. Le mhux ħanibda issa. Have your way, Lord. Have your way. Have your way. Have your way in me today. Let's close our eyes. And Come sabiħ. Spiritu Santo tkellem xaħat il-lejla. Kellem xaħat il-lejla l-mulej. Mela għatu glorja lil Ġesu ta'. Min qalbek tkellem għal-mulej issa stess. Tkellem ma' Ġesu. Tkellem ma' qalbek lil Ġesu. Il-mulej jrid jeħilsek. ġi biex jeħles lill-imjasrin. X'qed jasrek? X'qed jaksek? Hemm kliem li stess għandek bżonn tindem għax instesset? Jew ħallejt ħadd ieħor jgħid fuqek u inti qed timmeditah u taħseb fuq għax tant hemm mintu laqqas la setaj torqod għax qalulek? Taċċettaħx. Ħadd m'għandu dritt jgħid xejn fuqek kontrarju ta' xejn Alla. Kull ħaġa li xi ħadd qatt jgħid fuqek
kontra dak li Alla jgħid fuqek ġej minn l-infern. Kissru fissem Ġesu Kristu. Min għamelek miegħek aħfer issa. Issa aħfer. Aħfer. Jekk hemm lok u ċans għal rikonċiljazzjoni, fittex tirrikonċilja, speċjalment jekk intom aħwa fi Kristu, ktar u ktar. Rikonċilja. Ħalli opera l-mulej, ħalli inti tgawdi mill-qawwa tad-dilka tal-Ispiritu Santu li Ġesu ġab fuqek u għalik biex inti tiġi meħlusa. Meħlus, infejjaq, liberat. Kolħat iqum bil-wifqa. Poġġi dek fuq qalbek. Have your way, Lord. Ħanitlob fuqkom il-lejla kollha kemm intkom. Number 1, tkellem mal-mulej fejn inti tħoss li għandek bżonn tindem issa stess. Fejn għandek bżonn tindem issa stess, bejnek u bejn il-mulej indem issa stess. Halleluja, grazzi Ġesu. Gloria lilek mulej. Jesus. Issa ħanitlob għalikom biex nirrilisjakom bil-qawwa ta' Ġesu, bil-qawwa ta' dilka qaddisa tal-Ispiritu Santu li ju ġab għal-Knisja tiegħu. Halleluja. Kulħadd jgħid it-talba minn qalbek, u għejda minn qalbek warajja, għejda għajjad biżejjed li tisma' lilek innifsek tgħidha. Għejdi talba warajja sa stess, missir qaddis. Grazzi tal-Ispiritu Santu tiegħek, grazzi tal-kelma tiegħek. Mulej, inti ġejt midluk bil-qawwa tal-Ispiritu mis-sema biex tħolni mid-dejn ta' dnubieti, biex taħlisni u ġibli ħelsin u libertà minn dak kollu li jakkisni. Kull madmat mulej li jiena ġib fuq ħajti b'emili bil-sini. Kull forma ta' oppressjoni saħta jew mamul li ġiet mistqarra fuq ħajti u jiena aċċettajta immedejtajt fuqha. Mulej qaddis itolbok issa stess aħfilli n-nubieti. Min qalbi mulej numilja ruħi qudiemek. Inti ħallast prezz kbir għalija Ġesu. Permezz tal-mewt tiegħek fuq is-salib u tad-dem qaddis li inti xerritt għalija fuq is-salib, aħfilli n-nubieti u jiena nirċievi maħfra. U minn qalbi wkoll mulej illum jiena naħfer lil min weġġani, lil min stqar kliem negattiv fuq ħajti, kull min qal kliem ta' mewt fuq ħajti, kliem ta' saħta, kliem li ġabuli ansjetà, mart, inħollhom mulej, inkissirhom fuq ħajti u ma naċċettahomx. Min qalbi naħfer lil dik il-persuna u min qalbi issa stess inbirek dik il-persuna imini. Imbirkek, naħfillek u nitolb il-mulej biex ibirkek. Fissem Ġesu. Illum jien ninħall minn kull kundanna, minn kull biża u fissem Ġesu Kristu ninħall minn kull jett diaboliku tal-għadu minn fuq ħajti. Ġesu, permezz tal-qawwa tad-dem ta' Kristu, permezz tal-Ispiritu Santu, permezz ta' dak l-isem glorjuż ta' Ġesu, illum nirċievi l-ħelsien tiegħi, nirċievi l-maħfra tiegħi. Ġesu inti l-mulej tiegħi, is-sit tiegħi, inti s-salvatur tiegħi, inti li tfejjaqni, inti li ħadd fuqek il-mart kollu tiegħi, kull saħta jew mamul li qaġġet fuqi int ħadtu għalija mulej, kull spiritu ta' povertà u skarzezza kissru minn fuq ħajti. Kulħadd jolli dejja sa stess urċievi. Mulej bl-awtorità li jinsab fl-isem qaddis tiegħek Ġesu, bl-awtorità li inti poġġejt fuq ħajti mulej għall-glorja tiegħek. Mulej inkisser kull saħta ta' ġenerazzjoni, kull saħta
li għadġet mistqarra fuq daw il-ħuti issa stess li qed jisimgħuna. Li qed jisimgħuni issa stess fi Ġesu Kristu rċievu. Inħollok u nkisser kull saħta, kull maledizzjoni, kull spiritu ta' seħħer, kull spiritu ta' Jezebel, spiritu ta' biżat, turment, kull spiritu ta' gideb, konfuzjoni, kull spiritu ieħor ta' mart, ta' infermità, kull spiritu ta' skarzezza u povertà minn fuq ħajtek, kull spiritu maledizzjoni u kull saħta li ġiet biex jiddisturbak, jisraqlek is-saħħa u jisraqlek il-paċi minn fuq ħajtek, fissem Ġesu Kristu issa stess, inħollok għal-count ta' 3 bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, 1, 2, 3, free! Kun ħieles fissem Ġesu Kristu. Kun ħilsa fissem Ġesu Kristu. Int maħfur, int maħfura, kull kundanna li ġiet fuq ħajtek, titkisser minn fuq ħajtek. Int maħfura, int maħlula minn kull saħta, minn kull madmad, minn kull kundanna, minn kull marda, minn kull virus. Għax Ġesu ħal-mard tijak kollu fuqu, ħal il-viruses kolla tijak fuqu, ħal il-saħta tijak fuqu, biex inti teħġ ħiles u ħilsa u teħġ grata u grata għal-mulej. Il-ċif il-fejqan, il-ċif il-ħelsin, jaħilsek il-mulej, niddikjara l-ġublew, il-sena tal-grazzja tal-mulej fuqek, issa fissem Ġesu Kristu. Halleluja. Gloria lil-mulej, rinċivu grazzja, rinċivu gloria. Għatu gloria lil-mulej. Halleluja. Il-paċi ma' komodjenza. Dal-weekend għanna maratalla profeta Joni Stevenson mill-Amerika li hija pastor ma' raġel tagħha ġewwa knisja kbira ġewwa Houston, Texas. U ħadkun mana dal-weekend hija maratalla li topera fid-doni profetiċi ejjew kunu mana s-sibt u l-ħadd fil-ħodu, is-sibt is-seba' u l-ħadd fil-ħodu fl-10. Il-paċi ma'kom, narakom, araw u xxerjaw dal-video. Ciao, ciao.